Bħalissa huwa l-aqwa żmien għall-asir tat-tadam hekk iddeskriva dan il-perjodu John Magro, wieħed mis-sidien ta' fabbrika ewlenija Fawdex li tipproduċi prodotti magħmulin mit-tadam. Fi żjara tas-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri innutajna numru ta' bdiewa Awċin illi minkejja x-xemx tiżreġ fuq rashom komplew bil-ħidma tagħhom fil-qtuħ tat-tadam. Deret ċara d-dedikazzjoni ta' dawn il-bdiewa li sena wara sena jkunu qed jistennew dan iż-żmien biex wara staġun ta' ħidma jkunu jistgħu jbiegħu il-prodotti tagħhom u jgħadduhom għall-proċessar. Emanuel Bartolo, koordinatur ta' kumpanija ewlenija fl-proċessar tat-tadam, spjegalna l-proċess minn mindu jitqasmu żrieraħ sa meta jinqata' t-tadam. L-ewwel ġimgħa ta' Mejju dak iż-żerrija li jkun xahar xitel jinġib minn nurseries u jitħawel ġol LEE tal-bdiewa tagħna. Wara dak il-perjodu jibda jikber it-tadam biex jasal għal prodott finali li qed tara hawnhekk. Bartolo spjegalna wkoll li temperaturi sħan li kellna wkoll affettwaw ix-xitel u offra sfida oħra għal bidwi Malti. Meta kon nisħana kif kellna dis-sena li bdiet kmieni, prattikament f'Ġunju kellna ġiġa temperaturi għoljin. Tadam meta jiġi jkun fil-proċess li tal-fjoritura tiegħu iżomm minqas tadam li iżomm fis-snin oħra. Spjegalna li għalkemm ma hemmx ħafna annimali li jagħmlu ħsara lit-tadam, xi snin ilu daħal insett aljen f'Malta fejn għamel ħsara kbira fil-wiċċ tar-raba Maltija. Tut assoluta li daħal f'Malta fl-2009 u dan għal-bidu kien jagħmel ħafna ħsara lill-wiċċ lill-prodott. Illum il-bidwi tal-infuqu u juża integrated pest management fejn ma jużax il-beġ biss, iżda pheromone traps, etc. biex dan l-insett ġie kontrollat u nafu li mhux se jinqerd allura speċi jgħix magħna u nistgħu nikkontrollaw li ma jagħmlilniex ħsara lill-wiċċ biex nitilfux il-wiċċ. Is-Segretarju Parlamentari reġa' tenna l-impenn tal-Gvern fil-qasam agrikolu. Dal-Gvern irid ikompli jsostni produtturi Maltin anke produtturi barranin li jista' ikollhom ukoll jiftħu l-impjanti il-factories tagħhom ġewwa Malta Għawdex sabiex inkomplu insostnu l-qasam tal-agrikoltura, l-qasam tal-bidja u l-bdiewa ta' pajjiżna.